Insernmulkom. Hekk nilqgħukom għat-talba ta' sbieħ il-jum, illum 25 ta' April, il-festa ta' San Mark l-Evanġelista. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Il-mulej kellimna fl-Evanġelu, ejjew nadorawh, Alleluja. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata tas salvazzjoni tagħna. Ners quddiemu bana tratt il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Għax Alla kbiru il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar għax għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-nax tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert. Meta ġarbuni u ttentawni mis-sirrijietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Għal 40 sena dont nistmellu dan in-nisa lu jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u treqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi, ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ferħ kbir u radd il-ħajr, il-koll inġeddu, il-jum sabiħ tal-festa tiegħek Marku, għax wirta għażiż ħallejt u siwi bosta għal poplu talla. Bħal ommok kont marbut bimħabba mħeġġa ma' Pietru u mxejt warah fidil sal-aħħar. Għaċċana s-sewwa xrobt kuljum minn fommu il-kliem ta' Kristu. Imnebbaħ mill-Ispirtu, ġbart fi ktejjeb il-erf tal-aġeb u l-emil ta' qawwa li bijom rrid li mallem fostna jxandar is-saltna ta' Alla. Ħabib ta' Pawlu wkoll sirt tixbħu sewwa, fil-ħrara ta' qalb kbira ħdimt bla qiegħda. Sofrejt qatih għal Kristu u xerrid demmek għalih bimħabtek. Tifħir u glorja l-sidna ġieħu qawwa u jalla nkunu xhieda tiegħu bħalek. Wettaqna bl-ikel li qassamt ħaniġu naraw il-wiċċu. Amen. Il-qaddisin Evanġelisti fittxew l-erf tan-nies tal-imoddi u wettqu r-rakkonti tagħhom bi kliem il-profeti. Alleluja. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex, ruħi binaċċa għalik imxenna jiena, bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek, għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek, bħal biker mill-aħjar li jsemmen nimtela u jannilek fommi b'xoftejn ferriħa. Meta mindut fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sarit tal-lejl, għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwenħaj knanni bil-ferħ. Mijek tingħaqad ruħi, int weżinni bil-leminija tiegħek. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-qaddisin Evanġelisti fittxew l-erf tan-nies tal-imoddi u wettqu r-rakkonti tagħhom bi kliem il-profeti. Alleluja. Alla sejħinna biex nemnu l-verità permezz ta' Ġesu,
biex ikonna sem fil-glorja ta' Sidna Ġesu Kristu. Alleluja. Birku għemejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej, birku smewiet il-mulej. Birku l-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kollha il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej, birku kwiekeb tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej, birku rjieħ kollha il-mulej. Birku naru sħana il-mulej, birku bartu ksieħ il-mulej. Birku nida u borra il-mulej, birku silġ u bart il-mulej. Birku ġlata u silġ il-mulej, birku l-jieli u ġranet il-mulej. Birku dawlu dlam il-mulej, birku bera u sħab il-mulej. Ħad birek l-art il-mulej, ħad faħru tolli għal dejjem. Birku muntanji u għoljiet il-mulej, birku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Birku ejjun il-mulej, birku ibra u xmajjar il-mulej. Birku ħud kbir u kull ma jżiġ fl-ilma il-mulej. Birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Birku bejjem u mriħel kollha il-mulej. Birku wliet il-bnedmin il-mulej. Birek Izrael il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku qaddisin tal-mulej il-mulej, birku qaddejja tal-mulej il-mulej. Birku spirti u rwieħ tal-ġusti il-mulej, birku qaddisin u intom ta' qalbhom li il-mulej. Birku Ħananija, Azarija u Misael il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Imbirku l-missier u l-liben u l-Ispirtu Santu, infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-wisa kollu tas-sema, ta' min jollik u sebħek fuq kollox għal dejjem. Alla sejħilna biex nemnu l-verità permezz tal-Evanġelu, biex ikonna sem fil-glorja ta' Sidna Ġesu Kristu. Alleluja. Kotra ta' nies tfaħħar l-erf tagħhom u isimhom ma jitħassar qatt. Alleluja. Għannu il-mulej għanja ġdida, fil-ġemma ta' ħbieb u t-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Izrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew li Sion bis-sultan tagħhom. Ħajfaħru bis-sfil l-isem tiegħu, bid-daq tat-tamburu taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom u sjuf b'żewġ tixfar f'idejhom biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu l-kastig lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen islaten tagħhom, birbit tal-ħadid il-kbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom, dan ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja l-missier u l-liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Kotra ta' nies tfaħħar l-erf tagħhom u isimhom ma jitħassar qatt. Alleluja. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelu li ħabbartilkom li intom il-qajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ, bih intom salvi. Qabel xejn, jien għallimtkom dak li tgħallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba dnubietna skont l-Iskrittura. Difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura. U ma xandru tifħir il-mulej u l-qawwa tiegħu. Alleluja. U l-ġubijiet li jagħmel. Alleluja. Glorja l-missier u l-liben u l-Ispirtu Santu
u ma xandru tifħir il-mulej u l-qawwa tiegħu. Alleluja. Bis-saħħa tal-grazzja ta' Kristu, Alla bagħat li Malmin u l-Evanġelisti biex ikunu ministri tal-fidi fost il-popli. Alleluja. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġi jżuru jifdi l-poplu tiegħu. Waqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kiewiet fl-imoddi fom il-profeti għaddisin tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li joboduna. B'hekk juriħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missierna li jatina, li meħlusin minn id-dejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu traqatu, biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-loli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Bis-saħħa tal-grazzja ta' Kristu, Alla bagħat li Malmin u l-Evanġelisti biex ikunu ministri tal-fidi fost il-poplu. Alleluja. Is-Salvatur tagħna eret il-mewt u wera bid-dawl il-ħajja u l-immortalità permezz tal-Evanġelu. Natuh tifħir xira u ngħidulu bl-umiltà, wettaq lill-Knisja tiegħek fil-fidi u fl-imħabba. Inċerrit dawl tal-għaġeb fuq il-Knisja tiegħek permezz ta' għalliema kbar u quddiesa. Ferraħ dejjem u sebbaħ bl-istess dawl lill-poplu Nisrani. Int ħfirt id-nubiet tal-poplu tiegħek kull meta rajja quddiesa talbuk bħal Mosè. Bit-talb tagħhom ibqa' saffi u qaddes il-Knisja tiegħek. Inti konsagrajt għalik il-qaddisin tiegħek minn fost l-aħwa u bagħat fuqhom l-Ispirtu tiegħek. Għati l-milja tal-Ispirtu Santu lill-mexxejja kollha tal-poplu tiegħek. Inti nnifsek għoġbok tkun is-sem u l-wirt tar-rajja quddiesa tiegħek. Tħallix il xi ħadd minna mifdija b'demmek jibqa' mingħajrek. U jew issa fiskiet irresqu it-talb personali tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla, inti mlejt bġieħ kbir lill-Evanġelista tiegħek San Mark, billi tajtu l-grazzja li jxandar l-Evanġelu. Għamel infittxu triq li ju għallimna biex nimxu fil-fedeltà wara ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li miek jgħix bisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, u iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej.
milena jelisnulek, Lizbahan yalin tisġet mazmin. Hayr mulej, hayr nibmewt ħassar nubna, u tajtna l-ħajja wisseb fil-qawmin. Fink il-qana biex malek mal-qawma, niksbu r-rebħa f'saltnatek bla tmiem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-Eżis l-lum dil-Quddiesa qegħdin nofru għal ġew u markin kallejja. Qegħdin niċċelebraw ukoll il-festa ta' San Mark l-Evanġelista. Ejjew nitolbu l-mulej biex dil-ħeġġa li kellu San Mark li telaq kollox u mar jakkumpanja l-Pietru fil-missjoni tiegħu u ħallilna bil-miktub ukoll tiġi fina għax-xandir tal-verità u tal-Vanġelu. Biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitra u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Glorja l-Alla, fil-għoli ta' smewwiet, paċi fl-art li bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk natuk ġieħ, roddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U għall inti mlejt ġieħ kbir l-Evanġelista tiegħek San Mark billi tajtu l-grazzja li xanda l-Evanġelu. Għamel li nfittxu it-triq li huwa għallimna biex nimxu bil-fedeltà wara ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla. U miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Eżis, tħażnu l-kol kemm intom bl-umiltà lejn xulxin, għax Alla jiqfilhom il-kburin, imma jagħti l-grazzja tiegħu lill-umli. Kunu mela umli taħt Satana Alla, biex jerfakom meta jasal il-waqt. Ixtu fuq l-ħsibijiet tagħkom kollha, għax hu jaħseb fikom. Kunu meqjusa u għassu, l-għadu tagħkom ix-xitan qisu l-jun jajat, idur u jfittex il-min jibla, ifqulu sħaħ fil-fidi. Intom tafu li ħudkom imxerdin fid-dinja, qegħdin jaqsmu magħkom l-istess dbatijiet tagħkom. Imbagħad wara li tkunu batejtu għal ftit żmien, Alla li jagħti kull grazzja li sejħilkom għas-sebħ tiegħu ta' dejjem fi Kristu u nnifsu reġa' qajjimkom, iwettaqkom, isaħħaħkom u qiegħdkom fis-sod. Tiegħu jisseta għal dejjem Amen. Ktibtilkom dak li ktibt kliem permezz ta' Silvanu li għalija u hija fidil biex iwettaqkom u jiġdilkom li dini tassew il-grazzja t'Alla. Żommu sħiħ fija, il-Knisja li f'Babel magħżula bħalkom isselli għalikom. Iselli wkoll għalikom Marku li hu ibni. Selmu lil xulxin bewsa ta' mħabba. Isliem lilkom il-koll.
li intom fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Fit-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Min nisel għan nisel fom min xandar il-fedeltà tiegħek. Għax jiena qed il-ħnina hi mwafqa għal dejjem, fis-sema int wettaqt il-fedeltà tiegħek. Ħajfaħru smewwiet l-ġubijiet tiegħek mulej, u l-fedeltà tiegħek fil-ġema tal-qaddisin. Għax minn hemm fis-sema daqs il-mulej, minn min dawk li hemm fis-sema jiġbaħ il-mulej. Ħin il-bniedem li jaf jgħajjad bil-ferħ, li jimxi mulej fid-dawl tal-ħarsa tiegħek. Bismek jitennew il-jum kollu, u fis-sewwa tiegħek jitollew. Alleluja, alleluja. Aħna nxandru l-Kristu msallab, li hu l-qawwa ta' u l-erf ta' Alla. Alleluja. Eluq tal-Evanġelu ta' San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu wera ruħu l-11 u qalilhom: morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba l-bnedmin kollha. Min jemmen u jitgħammet isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli jsieħbu l dawk li jemmnu. Fismi jkeċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu wisrib bidejhom, u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mart ma jagħmlilhomx ħsara. Iqgħidu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. U hekk il-mulej wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qiegħed in-naħa tal-lemin talla. U mbagħad marru jipritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u wettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kmena fil-Vanġelu u l-festa li qegħdin niċċelebraw illum tlaqqana ma' l-Evanġelista San Mark. Min kien dan l-Evanġelista? X'għamel San Mark? Dan l-Evanġelista Marku kiteb nistgħu ngħidu għal udjenza aktar ludija. Għandu fih iddaħħal it-tradizzjoni mit-Testament il-Qadim. Dan kien bniedem li mod sempliċi għex il-vokazzjoni tiegħu. Kien kapaċi jikteb kif ukoll ħalla kollox u telaq jivvjaġġa ma' Pietru. U dak id-don li għalina kważi kulħadd jaf jagħmel, jaf jikteb, f'ċertu punt minn ħajtu dak li kien jisma' mingħand Pietru organizzah f'kidba. Forsi kienet tidher xi ħaġa sempliċi. Imma llum 2000 sena wara nafu l-frott. Għax kieku ma kenniex il-Marku u l-tlieta l-oħra Ġwanni, Luqa u l-Mattew, kieku ma nafu xejn dwar Kristu. Kieku li għandna biss tradizzjoni min jaf kif l-affarijiet kienu jduru. Però dan billi juża d-don tiegħu baqa' għandna l-Vanġelu li l-luqrajna li hu l-iqsar Vanġelu. U tkun ħaġa sabiħa li forsi llum jew dawn il-ġranet tgħid ħanaqra dal-Vanġelu. Jekk niftakar sew f'sagħtejn jew anqas, skont kemm taqra taġġel, tista' taqra l-Vanġelu kollu ta' San Mark. Ftit paġni fih. U hemmhekk ilaqqana ma' Kristu jagħtina ritratt ta' Kristu. Ejjew nitolbu l-mulej biex bħalma nqeda b'Marku biex waslinna lil Kristu, jinqeda wkoll bid-doni żgħar tagħna biex jasal għand l-oħrajn. U jew issa ma' din it-talba rresqu it-talbit tagħna għall-Knisja, għall-Papa, l-isqfijiet, is-saċerdoti, dawk kollha involuti f'kull tip ta' katekiżmu,
anke digitali f'dawn iż-żminijiet li qegħdin ngħixu għal morda għal dawk kollha li jieħdu ħsiebhom u għal dawk li jridu jieħdu d-deċiżjonijiet. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Ferħin semmu friġ l-altar tijek, Anja ta' ferħ ta' għadna ħaġa wahda miegħek, miġbura f'tal-baħir għana ġiħli jistħoqlok hawnatu. Tolbu tibi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk s-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Mulej aħna nagħtu ġieħ lil San Mark għall glorja li tajtu bħala Evanġelista tiegħek. U fiċ-ċekont tagħna ntolbuk biex tilqa' dan is-sagrifiċċju ta' tifħir li aħna sejrin noffrulek. Ħalli l-Vanġelu jibqa' jixxandar bla għeda fil-Knisja tiegħek, bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżoħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddies, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax intrid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti l-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk maqtajja kollha tal-anġli bil-qima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla għeda. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola ta' smawiet. Quddies tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej nxandru bil-feħl aw minn tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. Warradulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Ġew u Marken, ftakar fil-mejtin kollha,
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilli magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-menu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denim. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denim. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midrub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħek, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. U jew issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti insab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatino Alla tista' kollox li l-ikel li ħadna mill-artal imqaddes
Iqaddisna u iqawwina fil-fida tal-Evanġelu, imxandar minn San Mark. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Il-maqdes ta' pienu, il-firxet id-dija, li tixet imħabetek, o metana Marija.